Fl-ewwel nofs ta' din is-sena l-infiq mit-turisti f'pajjiżna kien ta' aktar minn biljun u nofs euro. Taħreġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Jirriżulta li bejn Jannar u Ġunju li għaddew, it-turisti kienu jgħoddu għal ftit aktar minn miljun u 800,000 li jfisser żieda kważi 215,000 turist meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Fejn tidħol in-nefqa tat-turisti fl-istess perjodu, din żdiedet b'aktar minn 270 miljun euro imqabbel mal-2024. Skont l-NSO l-infiq kollu ras ar ras tara għal 866 euro kull persuna mit 812 euro li kien hemm fl-istess perjodu is-sena l-oħra. Dawn iċ-ċifri jaqbżu sew ir-riżultat is-sena l-oħra, sena li kienet meqjusa rekord għas-settur turistiku f'pajjiżna. Fl-istess sitt xhur tas-sena, it-turisti li żaru Għawdex u Kemuna kemm dawk li qagħdu għall-ġurnata kif ukoll dawk li raqdu hemm ammontaw għal kważi miljun. L-akbar suq għat-turisti lejn Malta f'dan il-perjodu kien ir-Renju Unit b'aktar minn 370,000 turist, warahom isegwu turisti mill-Italja, il-Polonja, Franza u l-Ġermanja. Sa dan it-tant l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA qalet fi stqarrija li l-akbar ammont ta' turisti f'dan l-ewwel nofs tas-sena kienu dawk bejn il-25 u l-44 sena u warahom isegwu dawk li għandhom bejn il-45 u l-64 sena. Hawnhekk il-kap eżekuttiv tal-MTA, Carlo Micallef, qal li dawn ir-riżultati jaderixxu mal-pjan tal-Gvern lejn turiżmu sostenibbli u li jkun settur li jrendi aktar bħala kontributur ewlieni għall-ekonomija nazzjonali. Dwar din l-istatistika reaġixxa wkoll id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg li qal li l-ispiża mit-turisti f'Ġunju żdiedet b'aktar minn 17% waqt li t-turisti fl-istess xahar żdiedu bi kważi 11%, indikazzjoni ċara li tiżdied il-kwalità ta' dawk li jażlu li jqattu vaganza fostna.